fej soltu l-ġurnalisti jakkampanjaw il-Cabs u l-Birdlife Malta fuq Birdwatching, il-lum ħana raw eżatċi nidit nid li l kaċċaturi umu fil-ħamsa ta' fil-ħodu biex jikkacċaw għalla safar. Palissa u jizbaħ, kiko tibda tismaċi t-tejla u l-em, kifet t-induna ġvil-qasħos maw, jisus l fil-fat, Għax Malta nid-dependu għafna fuq il tempijiet Jekk Jek ma jammieġ temp tajjeb perżem, najdu la qliba jow bix xita jow għafna rieħ, il-għamim jipaddej. Jek kun għati passi, ġviri, matarax, għum fil-oli, u jipaddej, ma jkollu l fejji La safar, kważi kolla ġviri, fostum il gamima għan kassum minna, jipassu bil-lej. Mdiki il-time window ta' s fil ikunu għaddejjina t-passu dakil ħin ħabba il-temp għaxi favori jom ġviri blasħana u ġarment l irriħat ikunu favorevoli u jekk ma jintaħux ma temp jom sejrin ma jifqux issa ma taħ jifqu najdu l għamim ta' billej jew il-pasta ta' billej tiġi fil-ħodu u issib bħi għamim fil-sġari ġviri u għalek n-ħorġu kmini l-ewel għax ikunu wafqu matwar mbtu pastaċ taħħom ta' bil-lej, jisib uh, fil-ħodu, jizri pħallum uġviri mawxej. Allora Martin, kem jilek tikkaċċa? li madwar 40 years, pero ta 12 kont noħroċ ma ħabib kont inkun flok il-kelb, n'ġbor il-kaċċa, u għammek għamilt il-namra li nipqa noħroċ għal-kaċċa u għad nisallu jekk inti tara minna u il-veduta, il tara li l-għawra u buġibba u dan emmek bena kollu, bini emmek niftakruħ xari, bis-sġar, li l-istess n ehm, l mistra Ifimni, l-lum il-bini ħafna ha mill artijiet tal kaċċa Għet ifem? E, u summina l-lum il-ġurnati jek ma jkollok xkelb ma ttajjariex għax summina jek literalment ma tirfisiex mis-setti. tinheba U specialment jek tkun n-nida, jek tkun n-nida u jkun imġarba, diffiċ li ħafna biex jittir. E jena nappella l-kacċaturi kolla li deja bajd bajd il-gvern mela ċara li dan huwa l-axħar ċans ta' għana għallura nridu nuqdu għattenti u nibżaw għal dak li għanna biex dak li għanna u li dak li ġibna ma jiena nappella għal dazzazah jihdu paċenzja e, dakul da 19 il-ġurnata half days fi april u ingawdu għom mill-laħjar li nistaw. Jena nappella u koll li jek naraw xie le l u Wieħed irrit imur wissel dak li jkun, jew inkella jek jibqa jibqa jir persisti, irrit wieħed jir rapporta li jor. Għaxin kella dak, dak li qed provan għawdijen, għanit Għandkom protezzjoni mill-liġi ma' sensek jek t Mandekx. Jek jinti t xaħat, il-polizija jtellawk il orti u jinti t tisġet u d il-dak li rapportajt. Mandkomx t-potawis il-blower? No, mandiex.